72 immigrant irregolari minn pajjiżi differenti ġew rilokati lejn pajjiżi oħra. Fi-stqarrija il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza għalli din saret bħala parti mill-mekkaniżmu ta' solidarjetà volontarja stabbilit f'Ġunju tas-sena l-oħra għal perjodu ta' sena maħsub biex jitnaqqas il-piż tal-immigrazzjoni irregolari minn fuq pajjiż għall-fruntiera tal-Unjoni Ewropea. Dawn il-migranti telqu minn Malta permezz ta' titjira lejn stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea fejn se jkunu jistgħu ikomplu bil-proċess marbut mat-talba tagħhom għal protezzjoni internazzjonali. Il-Ministru Byron Camilleri fakkar li rilokazzjoni hija l-iktar mezz effettiv kif pajjiżi oħra Ewropej u l-Unjoni Ewropea jistgħu jnaqsu il-piż tal-immigrazzjoni irregolari minn fuq il-pajjiżi tal-fruntiera, speċjalment fil-każ ta' Malta minħabba id-daqs u l-pożizzjoni ġeografika tagħha. Permezz tal-istrateġija tagħha ta' prevenzjoni, ritorn u rilokazzjoni, fl-ewwel nofs ta' din is-sena Malta irnexxielha tnaqqas il-wasliet u tirritorna u tirriloka l-istess numru ta' immigranti daqskemm waslu mill-bidu tas-sena. Il-Ministru Byron Camilleri qal li l-Gvern se jkompli jaħdem bisħieħ fuq il-prevenzjoni, inkluż li bil-kooperazzjoni mal-Libja tonqos il-possibilità ta' mwiet. Din il-kooperazzjoni waslet ukoll għal tnaqqis konsiderevoli ta' wasliet irregolari. It-ħejjiet għal rilokazzjoni involvow l-assistenza ta' bosta entitajiet fih dan il-Ministeru kif ukoll l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Migrazzjoni u l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Ażil. Ir-rilokazzjoni hija kofinanzjata mill-Unjoni Ewropea fosthom taħt il-Fond għall-Ażil, il-Migrazzjoni u l-Integrazzjoni.